dak ħareċ il-konvent espressjoni li se tkun tista t-inat minn dawk li se jipruvaw il riċetti ta' sitt edizzjoni mil-ktib tisħir mil-qalb dan għax diversi mit-80 riċetta ta' dan il-ktib umma ta' patrijiet u sorijiet. Meta l ta' Malta Mary Louise Kolejro preka żaret il-post fejn etisir l-istampar tal-ktib wieħed seta jinnota li l-edizjoni ta' din il-sena seterġa tkun interessanti il ktieb jinkludi varjeta mit toma tajba tal-ħelu jow dik bnina ta' dix il-forn li jafu jħawru s-sorijiet jow patri Paul Buġeja li kontribuċa ħafna bil-riċetti tijow għall-ewwel darba din is-sena se jkunu stampati 5000 verżjoni bl-Ingliż bilan li l-ktib jilħaq lit-turisti u Maltin emigranti. Fl-istess waqt se jkunu stampati 15000 verżjoni bil-Malti. Dan kollu qed isir b'mod volontarju minn Mario Abela li kull sena jara li jissodisfa l-pubbliku. Sena nagħmlu din s sena. Kull sena l-publiku dejjem wara li rridu l-ktieb jiġifieri allura dejjem jagħmel l kuraġġ lis-sena ta' wara terġa' tagħmel. Il-President ta' Malta Mary Luis Kolejro Preka ir-ringrazzjat lil dawk involuti u rimarkat kif din is-sena tisir mill-qalb se joffri awtentiċità tal-kċina Maltija. Man qasniex mill-insaqsu jekk din is-sena Edgar Preka reġa' xi b'xi riċetta minn tiegħu. Iva, dis-sena għamilt għax dis-sena bdilna il-mod kif konna reprezentaw il-tib. Riċa tajja ħelti sempliċi, kif għobu mjien, nispera li t-nżel tajja pol-man nizlet t-sopata sanora li kullħat u ġbitu